Illum ħanurikom kif ikun suq Olandiż u ħanduqu xi ikel tipiku wkoll. Illum is-sibt u nhar ta' sibt dejjem boss fejn noqogħdu aħna jagħmlu l-akbar suq tal-ġimgħa. Bħalissa mixin lejn ċentru għax dejjem boss is-suq isir fil-pjazza ċentrali li jsejħula Kurota Markt, li litteralment tfisser Large Market Square. U dan huwa eżem komuni hawnhekk għall-pjazzett ewlenin tal-bliet, speċjalment fi bliet aktar antiki li żviluppaw madwar il-kummerċ. Mela wasalna s-suq u għandna balla ġuħ għad diġà 11 sodna ma kilna xejn u ħammorru nieħdu pastry mill-istent favorita tagħna fejn biħu balla ħobs u balla pastries u balla cookies. ħanurrukom x'ħan jieħdu. Ġibna apple flap vera kien diffiċli biex nażlu kollox. Tajjeb, pastry u jekk tiftaħha. Santa tannik. Now you see it, now you don't. Ħriġna naqra mis-suq imma issa ġejna Albert Heijn għax dan jilħob jieħu dal-frikandel broġe jgħidulu. 99 cents. Ħanduqu ħurjulna. Da bażikament jisnet ngħidu il-Woody sausage roll tal-Olanda, jħobbu ħafna hekk l-Olandiżi. Pastry bit-salzett u mbagħad jisu curry sauce. Curry ketchup actually. Bażikament ir-ritwal ta' dan jilli dak nhar ta' sibt jieħu frikandel broġe u naħseb id-Daċ l-istess jagħmlu għax hekk ma naħsbulux kmieni qatt ma jsib minnu. Tra. Da ġibna il-ġobon, għax ma sax tiġi suq Olandiż u ma tixtrix ġobon u dal-favorit tagħna. Lekker. Ara, dal-ekwivalenti tal-abbandorado ta' Malta. Ja, dankjewel. Baħ, kilna kollox. Aħna ġejna nieħdu stroopwafel tal-aħħar, xejn ma jirbaħ stroopwafel friska. Li tjeb ħaġa. Friska li tjeb, Friska li tjeb. Vera, vera.